Il-budgets Ewropea għal qasam tas-saħħa għandhom jibqgħu protetti minkejja l-isfidi ekonomiċi li ġabet magħha l-gwerra fl-Ukrajna. Sostna dan id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern li pparteċipa fil-Kunsill Informali tal-Ministri tas-Saħħa fi Praga fir-Repubblika Ċeka. Laqgħa li matula kienu diskussi l-isfidi li qed jaffaċċjaw is-setturi tas-saħħa b'konsegwenza tal-isfidi ekonomiċi li qed jaħkmu d-dinja. We have to be also very careful that the economic situation of the fallout of the war on the rest of Europe does not affect our healthcare systems in Europe itself. So we have to make sure that the European healthcare budgets are well protected even in these times of economic hardship. Tul l-istess laqgħa kienet diskussa l-assistenza lill unjoni Ewropea tista' tagħti lill-Ukrajna sabiex terġa' tinbena s-sistema tas-saħħa fil-pajjiż filwaqt li ġie diskuss kif il-kura tal-pazjenti Ukreni li bħalissa tingħata mill-Istati Membri tista' titkompla mingħajr interruzzjoni ġela darba dawn ir-refuġjati jirritornaw lura f'pajjiżhom. Għal din il-parti tal-laqgħa attenda l-Ministru għas-Saħħa Ukren li wera l-apprezzament ta' pajjiżu għas-solidarjetà tal-kollegi fil-qasam tas-saħħa u tal-appoġġ li wrew l-Istati Membri tul l-aggressjoni Russa. Il-laqgħa ffukat ukoll fuq il-vaċċinazzjoni u kif dan huwa l-iżjed mod effettiv ta' kif tipprevjeni l-mart fejn id-Deputat Prim Ministru Fern għal darb'oħra saħaq fuq il-bżonn li l-Unjoni Ewropea tibqa' tixtri riżorsi mediċi b'mod konġunt. We have to be extremely careful to make sure that we continue to procure our vaccines and other medicines jointly because this is something which has come out from COVID which is a success. Il-Ministri tas-Saħħa diskutew ukoll kif il-prevenzjoni tal-kanċer tista' titjieb u kif l-Istati Membri jistgħu jaħdmu aħjar flimkien fil-kura tal-pazjenti bil-kanċer.